L-ex kap nazzjonalista u llum kellim ewlieni nazzjonalista għall-finanzi Adrian Delija f'opinjoni oħra fil-gazzetta llum reġa' it-tanta ibeżza bid-dejn nazzjonali tant li sejjaħlu bħala bomba tal-ħin dan meta diversi rapporti internazzjonali sa riċentament inkluż minn istituzzjonijiet rinomati jgħidu l-qagħda finanzjarja f'pajjiżna tinsab taħt kontroll. Waqt li Delija fl-aħħar opinjoni tiegħu reġa' it-tanta inissel id-dubji u tħassib serju u qal li d-dejn iħalli impatt negattiv fuq ir-ratings fosthom l-aġenziji ta' kreditu, ironikament fl-istess jiem ħareġ li dan u ferm il-bot mir-realtà. Fil-fatt, l-Aġenzija ta' Kreditu Internazzjonali DBRS Morningstar kienet l-aħħar waħda minn sensiela li fit-tmiem il-ġimgħa tat l-aqwa rating lil pajjiżna b'indikazzjonijiet ċari ta' fiduċja fil-qagħda finanzjarja u l-andament ekonomiku ta' pajjiżna. F'kuntest ta' tensjonijiet ġeopolitiċi li ħolqu iżjed kriżijiet anke Ewropej, diversi ekonomisti jaqblu li l-Gvern Malti qed jilqa' sewwa l-impatt tal-inflazzjoni, partikolarment bis-sussidju fuq il-fuels mill-Gvern Laburista sa mill-2022 biex żamm il-prezzijiet ta' enerġija u l-fuel stabbli u pajjiżna kien l-unika wieħed fl-Ewropa fejn il-prezzijiet molowx għal familji u negozji. Minkejja dan l-ex kap nazzjonalista reġa' irrepeta ir-retorika li l-gvern għandu jaqta l-ispiża jew iżid idħul avolja r-riżultati juru ċar li din l-istabilità waslet għal ekonomija iżjed b'saħħitha differenti mir-riżultati tal-awsterità u l-piżijiet li imponew pajjiżi oħrajn tali effetti barra kienu simili għal dak li l-aħħar gvern nazzjonalista kien ħoloq bid-deċiżjoni drastika tiegħu li qabel il-poplu blar kontijiet fi kliemu bil-qalb kollha qabel l-2013 quddiem kriżi ferm iżgħar minn dawk li kellu jaffaċċja pajjiżna fl-aħħar snin bil-gwerra fl-Ukrajna u issa fil-Lvant Nofsani u l-Golf Ażjani.